Fl-ewwel reazzjonijiet tiegħu wara ħarġet l-aħbar li l-campaign manager tal-Ministru qed titħallas 16,000 euro fix-xahar, il-Prim Ministru Robert Abela ħass li kellu jinjora s-severità ta' dan il-każ u bit-tweġibiet tiegħu ikkonferma li mhu se jieħu ebda azzjoni wara dak li kien żvelat. Babela juri biċ-ċar li anke hu bħal Chris Fern ma jara xejn ħażin dan il-kuntratt ta' eluf ta' euro mit-taxxi tagħna. Ħanota tal-rapport tal-Awditur Ġenerali Għax mhux se jibqa' jħallas sama? Qal li ħanota tar-rapport tal-Awditur Ġenerali u qal ukoll li fit-tmiem tal-kuntratt se jkun qed jimplementa il-bidla li fit-tmiem tal-kuntratt biex tuħu l-flus kollox? Tista' tippermetti li nwieġeb jekk jogħġbok. U qal ukoll li fit-tmiem tal-kuntratt se jkun qed jimplementa dak li qal in-National Audit Office. Affaċċjat mill-mistoqsijiet ripetuti ta' Net News, il-Prim Ministru baqa' jfarfar milli jikkommetti ruħu li se jieħu azzjoni fil-konfront ta' Ciantar. Aħseb wara kemm se jwaqqaf il-kuntratt. Jiena ngħid il-kull kariga titqisha fl-isfond tal-ħiliet li huma meħtieġa għal dik il-kariga partikolari, fl-isfond tal-ħiliet li għandu l-individwu jew l-individwa partikolari. Tiġġustifika li tingħat 13,000 euro fix-xahar kif tgħid inti u x'hekk. Il-kuntratt li qed jissemma it predates my time as Prime Minister. Jiġifieri huwa kuntratt li jirriżali għal numru ta' snin ilu. Carmen Ciantar qed iddaħħal fil-but 13,000 euro bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi, 13,000 euro kull xahar. Huwa ċar ukoll il-Gvern ta' Robert Abela qed jimxi b'kejl differenti ma' min jaqbillu. Fil-fatt Net News staqsa x'differenza hemm bejn il-ħabiba ta' Chris Fern u l-każ ta' Justin Caruana u l-ħabib tagħha Daniel Bogdanovic. Fid-dettalji tiegħu ma tħallx maqqat fuq dak li rrapporta l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. L-Awditur Ġenerali qed jirrakkomanda li jkun hemm bidla jien għandi l-kelma tad-Deputat Prim Ministru li mal-eluq tal-kuntratt se jkun hemm reviżjoni. Għaliex ma ntużax l-istess kejl ħal-mistoqsija għaliex ma ntużax l-istess kejl ma' Justin Caruana? Dan meta Justin Caruana rreżenjat fuq kuntratt ta' 5,000 euro fix-xahar, ferm u ferm inqas minn dak li qed iddaħħal Carmen Ciantar. Prim Ministru għaliex ma ħadtux l-istess kejl fil-każ tal-Ministru Justin Caruana. Maria Franca Lanza, għal Net News.